L-2020 fissret ukoll it-telf ta' bosta personalitajiet famużi mad-dinja kollha, minn sportivi għall atturi u anke saħansitra nies li ddominaw ix-xena politika f'pajjiżhom għal snin twal. Fis-26 ta' Jannar tal-2020, id-dinja nħasdet bil-mewt tal-plejer leġġendarju tal-basketball Kobe Bryant. Bryant u bintu fost oħrajn mitu wara l-helikopter li kienu fuqu iġġarra fuq muntanja fl-istat ta' Kalifornja fl-Amerika. L-attur ta' fama mondjali Kirk Douglas li jibqa' fost oħrajn magħruf għal-film Spartacus miet fil-5 ta' Frar fl-età ta' 103 snin. Fl-istess xahar miet l-eks President tal-Eġittu Hosni Mubarak. Mubarak itneħħa mill-poter waqt ir-rivoluzzjoni tal-2011 li anke laqtet lid-dinja qarbija. F'Marzu, preċiżament fl-24 ta' Marzu, miet ir-rebbieħ tal-Grammy Awards Kenny Rogers. Rogers, attur u anki kantant famuż miet wara li jagħlaq 81 sena. Fid-29 ta' April miet il-Gran Mastru Fra Giacomo dalla Torre del Tempio di Sanguinetto li kien imexxi l-Ordni Sovran ta' Malta. Fis-6 ta' Lulju, id-dinja bkiet wieħed mill-akbar kompożituri li qatrat id-dinja, it-Taljan Ennio Morricone, miet fl-età ta' 91 sena. Miegħu iżda ma mitux is-siltiet mużikali li jibqgħu jindaqqu u jinstemaw mal-erba' tirjieħ tad-dinja. F'Settembru miet l-Emir tal-Kuwait, ix-Xajk Sabah Al-Ahmed Al-Ġaber Al-Sabah, miet fid-29 ta' Settembru u jibqa' mfakkar kif fittex ir-rikonċiljazzjoni mal-pajjiż ġirien tiegħu l-Iraq wara l-Gwerra tal-Golf. Fl-aħħar ta' Ottubru tlifna l-ewwel attur li ħadem il-karattru ta' James Bond. Sean Connery miet fl-Irqat waqt li kien il-Bahamas. Fil-25 ta' Novembru mewt ta' leġġendarju ieħor għamlet ħoss kbir. L-istilla tal-futbol Arġentin Diego Armando Maradona miet fl-età ta' 60 sena fil-25 ta' Novembru. Miet b'attakk f'qalbu u d-dinja kollha bkiet u ftakret fil-mumenti kbar u ta' spettaklu li kien ta' Maradona bil-ballun. Ftit warajh miet Alejandro Sabella, il-coach Arġentin li mexxa lil pajjiżu sal-finali tat-Tazza tad-Dinja tal-2014. Fit-2 ta' Diċembru miet Valéry Giscard d'Estaing, l-eks-President Franċiż li ħadem ħafna favur l-għaqda fl-Ewropa. Is-sena għalqet bil-mewt tad-disinjatur tal-ħwejjeġ Pierre Cardin u għamiet fl-età ta' 98 sena.